Minnar is-Sibt 17 ta' Deċembru madwar 45,000 familja li huma fost l-aktar vulnerabbli se jibdew jirċievu il-ħlas imwiegħed permezz tal-mekkaniżmu addizzjonali tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja magħruf bħala il-kola. Kollox din il-miżura se taffettwa 86,500 persuna f'Malta u f'Għawdex. Bekk il-Gvern se jkun qed jibda iwiegħed miżura ewlenija tal-baġit għas-sena d-dieħla b'investiment ta' 16.2 miljun euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana u mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Il-medja tal-pagament ta' dan il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola se tkun ta' 643 euro. Bil-pagament minimu li se jirċievu il-familji se jkun ta' 100 euro. Dawn se jitlu direttament fil-kont tal-bank. Il-Ministru Clyde Caruana qal li dwar dan il-mekkaniżmu saru numru tal-laqat ma' sħab soċjali għal ukoll li b'dan il-mekkaniżmu min jiflaħ l-inqas se jkun qed jieħu l-iżjed. Filwaqt li fakkar li dan il-mekkaniżmu mhux se jkun ta' darba biss imma se jibqa' jingħata sena wara oħra qal li l-ammont jista' jinbidel jekk ikun hemm żviluppi oħra fosthom żieda fl-inflazzjoni. Dan il-pajjiż konna ngħidu li hemm bżonn li min jiflaħ lanqas jiġi nwieżen l-aktar permezz ta' din il-miżura addizzjonali li ħabbarna llum propju aktar tard dan ix-xahar xejn inqas minn 86,000 ruħ ħajkunu qegħdin jinċievu fil-kont bankarju tagħhom ammonti li jvarjaw skont id-dħul tagħhom skont kemm hemm persuni fid-dar li jgħixu. Dan kollu propju qed isir sabiex naraw li f'dal pajjiż ħadd ma jibqa' lura. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-mekkaniżmu addizzjonali jixhed ir-ruħ soċjali tal-Gvern saħaq li din l-amministrazzjoni hija impenjata biex tkabbar l-ekonomija u tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dan wassal biex dawk fir-riskju tal-faqar naqsu b'5% minkejja l-isfidi internazzjonali. Għawek qed nuru kemm dan gvern verament jgħat ma' n-nies u verament jisma' min-nies u iktar minn kollox li verament jgħin in-nies. Dan huwa mekkaniżmu addizzjonali kif spjega dan tajjeb il-Ministru tal-Finanzi illi fiċ-ċirkostanzi li għaddejja minnhom id-dinja tirinna li nagħtu dik l-imbuttatur iktar il dawk li l-iktar għandhom bżonn. Huwa fakkar li l-budget tas-sena d-dieħla żied l-investiment fil-politika soċjali li se jlaħħaq iż-2 biljun euro. Apparti minn hekk dan ix-xahar il-Gvern se jkun qed iħallas ukoll iċ-Children's Allowances u anke l-Work Benefit. Il-Ministru Falzon fakkar li waqt li pajjiżna għaddej minn żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, il-Gvern żamm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli. Intant f'kitba fuq il-medja soċjali dwar dan il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola, il-Prim Ministru Robert Abela qal li kull darba li l-Gvern jagħti kelma iżomma u dan jista' jsir għax pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba.